Żewġ irġiel jinsabu fil-periklu tal-mewt wara li nħarqu waqt li kienu qed jaħarqu xi materjal antik bis-swit il-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe f'Ħażebbuġ. L-inċident saħa l-ħabta tal-4:15 tas-Sibt wara nofsinhar. Immedjatament fuq il-post issejħu żewġ timijiet mediċi flimkien ma' diversi uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili mill-istazzjon ta' Ħalfar. Mal-wasla tagħhom fuq il-post, il-membri tal-Protezzjoni Ċivili li kienu mmexxija mill-manager tal-operazzjonijiet Anthony Pisani tfew in-nirien fil-waqt li warbu lill-irġiel mill-periklu. L-irġiel li għandhom 58 u 26 sena ittieħdu l-isptar Mater Dei permezz ta' żewġ ambulanzi li kienu skortati minn diversi vetturi tar-Rapid Intervention Unit. Membri mit-taqsima tal-Explosive Ordnance Department marru wkoll fuq il-post sabiex jassiguraw li ma baqa' l-ebda periklu minħabba li mal-materjal li kienet jinħaraq seta' kien hemm xi taħlit ta' splussiv. Fil-viċinanzi tal-Kamra tan-Nar inġabru wkoll numru ta' ħbieb taż-żewġ vittmi flimkien ma' numru ta' diriġenti tal-istess Kamra tan-Nar. Dwar dan il-każ inħatret inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat José De Micoli bl-investigazzjoni tal-Pulizija qed jitmexxew mid-Distrett ta' Ħalqormi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.